Darba minnhom kien ħajgarani minn gallerija, daqqiet ta' pom f'rasi u f'żaqqi daqqiet ta' ċinga tal-kelb tal-wolf ħafna, garali tazzi, platti, jibuttani, waqan it-taraċ, minn kollox nista' ngħid. Din hija esperjenza ta' mara li għaddiet minn 7 snin ta' abbuż fiżiku, kemm fuqha kif ukoll fuq binta. Darba minnhom dendili bi spalliera, dendili li ma kodda robba, swat fuq raqsa, jibbuttaħħa, jgarala xi tojs ukoll kien, u t-tifla kienet tar iktar għal mbagħad miskina, kienet tgħid li mami ħalli ħek jisawwatni tagħmillu xejn. Kemm hu frekwenti li l-ASES u anke diviżjonijiet speċjalizzati tal-Pulizija jisimgħu f'dawn ir-rapporti ta' vjolenza domestika? Dawn ir-rapporti unfortunately jitlu kuljum. Hemm problema kbira li iktar ma jgħaddi żmien iktar qed toħroġ fl-apert. Fl-2011 il-Pulizija kellha 848 rapport ta' vjolenza domestika. Matul l-istess sena bdiet proċeduri kriminali kontra 1005 persuni fuq akkużi ta' vjolenza domestika. 20 minnhom ġew ordnati jitilqu mid-dar matrimonjali għal perjodu ta' 6 xhur. F'Malta hawn 5 shelters li ospitaw nisa vittmi ta' vjolenza domestika. Dar Abex, Dar Merħba Bik, Dar Teresa Spinelli, Dar Karolina Gawċi u Dar Qalb ta' Ġesu. F'Għawdex m'hemm l-ebda shelter, bl-ewwel wieħed Dar Emmaus mistenni jiftaħ f'Ġunju li ġej. Ġieli kont kellek każijiet fejn ġiethom ħażina, verament ġiethom ħażina spiċċaw jissiltu għal ħajjithom jew Kien hemm unfortunately kien hemm anke riċenti. Ta' spiss irġiel jippruvaw jaqbsu għal ġo shelters sabiex jaslu għal mara tagħhom. U f'nofsa lejlu anka binar hawnhekk kollna ħafna inċidenti. Illum il-ġurnata liġi ġiet emendata u tippermetti li l-pulizija jresqu l-aggressur mingħajr ma l-kawża fil-qorti diter fisem il-mara. Iżda l-mara xorta tista' tiddeċiedi li taħfel lir-raġel fil-qorti bil-konsegwenza li tieqa fil-kawża kontrih.